tagħmel il-loading bi 24 kif suppost. U mbagħad ara jekk hemmx eċċezzjonijiet. Mhux taħdem bl-eċċezzjonijiet u mbagħad tara wara. Ġifieri dik hija waħda mill-affarijiet li l-Ministeru saħaq li ħajkun qiegħed jimplementa. Waħda mill-affarijiet. Issa ovvjament rrid naraw implementata s-sena skolastika li jmissu eventwalment ta' wara. U mbagħad tajnih sensiela ta' proposti. Pereżempju, għalfejn kulħadd jagħmel kampanji favur il-professjoni biex inħajru żjed żgħażagħ il-professjoni u aħna fid-dipartiment tagħna ma jsir xejn. Xejn, ġifieri kieku tara xi darba xi tip ta' avviż jew xi ħaġa, nitkellem mod pożittiv fuq anke unions oħrajn. In-nurses għandhom kampanja biex iħajru żgħażagħ jersqu għall-professjoni. Hija xi ħaġa tajba, jagħmluha jointly huma u l-Ministeru. Għalfejn aħna maħniex kapaċi nagħmlu xi ħaġa simili bħal dik. L-MUT hija lesta li tagħmilha, però mhux se tagħmilha l-waħda mhix l-employer. Ġifieri ma rridx nieħu r-rwol tal-employer u għall ħares niġi hekk. Fejn minnhom il-Ministeru qalli mur u fittex u sibli it-teachers. Mhuwiex ir-rwol tal-MUT li tmur tfittex u ssib it-teachers. Ġifieri għalija għandu jkun hemm joint effort bejn il-gvern u non-state, knisja u indipendenti. B'tali mod noħorġu b'xi ħaġa tew u nippruvaw nuru sabiħ tal-professjoni li ħafna drabi ma jidirx u nattraw kemm jista' jkun żgħażagħ anke b'inċentivi. Innaf semmejna waħda mill-affarijiet ilna nsemmuha snin din. Għati stipendji aħjar lil dawk li jiffollow il-korsijiet leading għall education professions. Settur oħra jagħmilha. L-Università tagħmilha. Aħna l-IBR din hija xi ħaġa li ma nagħmluhiex. Jiena ddikjarat kemm il-darba, jien m'iniex lest li niftaħ id-diskussjonijiet fuq il-sejm settorali. M'iniex lest. Però li nħarsu lejn ħtiġijiet li kien hemm fi żmien il-ftehim settorali u li żdiedu wara iva l-influss ta' tfal barranin baqa' jiżdied exponentially dal-aħħar xhur u snin. Ir-realtà tal-lum mhix realtà ta' sena u nofsilu sentejlu meta konna ninnegozjaw il-ftehim, hija ħafna differenti minn li kienet dak iż-żmien, ma nikkonsidrawx allura x'ngħidu għax għandna ftehim li fadallu tliet snin oħra. Każijiet eċċezzjonali tfisser. Inti għamilt it-timetable, assenjajt il-loading il kulħadd. U mbagħad kif assenjajt il kulħadd, tajt ħares għandi 5 teachers hemmhekk li bl-ebda mod nagħmel x'nagħmel, bl-ebda mod ma jistgħu jiġu 24 daw. Irdu bil-forsi kunu 25. Dawk huma l-eċċezzjonijiet. U meta kien hemm id-diskussjonijiet fih dan il-ftehim settorali fuq dak l-element kienet jiġi diskuss. Mhux li jkollok is-27% tal-liema tal-matematika l-eċċezzjoni, għax imbagħad dik m'għandix eċċezzjoni. Li jkollok 1/4 tal-cohort b'dak il-loading dik mhix eċċezzjoni. Min-naħa l-oħra għandna kompetizzjoni kbira mill-suq tax-xogħol. Ġifieri nafu l-sitwazzjoni ta' suq tax-xogħol illum il-ġurnata hija li l-unemployment rate hija baxxa ħafna, close to 3%, u dan ifisser li għażliet għal żgħażagħ hemm kemm trid. Professjonijiet hemm kemm trid, impjiegi hemm kemm trid. U hemm ukoll impjiegi li għandek an instant gratification in terms of salary. Jiena qdiet tal-ilma barranin ilha tidwi issa naqra snin biex ngħidlek. Tara bħala tiddida l-kundizzjoni ta' bqija tal-għalliema jew? Ara, ħan nispjegalek, ara. Reċentement kien hemm diskussjoni mal-Ministeru, il-Ministeru reċentement reġa' semmijilna diskussjoni tal-għalliema barranin. Tajjeb li ngħidu li il-Ministeru jidher li ma jridx jimponija xi ħaġa bħal din. Jiġifieri li kienet jifflowtja fil-kuntest tad-diskussjonijiet wiesa li konna qegħdin nagħmlu. U issemmit bħala waħda mill-possibilitajiet. Però aħna qegħdin nargumentaw b'dal mod. Kieku eżawrejna kompletament kull ħaġa nistgħu nagħmlu fil-qasam edukattiv. Ngħidlek iva, m'għandniex għażla oħra, m'għandniex ideat iżjed, m'għandniex proposti iżjed, kemm aħna u kemm il-Ministeru eżawrejna kull tip ta' possibilità li hemm u wasalna issa għal dik il-meta li nħarsu lejn il-barranin. Però jiena konvint li għadna maħniex hemmhekk. U maħniex hemmhekk għax hemm ħafna x'jista' jsir biex inħarsu lejn ċirkustanzi li hemm bħalissa. Tista' tiġi integrata ma' gwardwali, però mhux bħala l-uniku possibilità. Jiġifieri jiena l-biża' tiegħi hija din. Jekk taqbad u tiftaħ is-suq għall-barranin, għal kulħadd bħalli kieku solvejna l-problemi kollha li għandna fil-qasam edukattiv. Għax issa għandna manpower, għandna supply minn fejn jiġu. U l-kumplament tal-affarijiet tħallihom u twarrabhom. Le, irranġa l-kumplament tal-affarijiet u mbagħad inħarsu beyond that. Jiena nemmen il-Ministeru qatt m'għamel projections. U jiena ngħidha qudiemhom bħalma ngħidha barra u bħalma qed insemmija miegħek. Jiġifieri il-Ministeru qatt ma qabad u jgħid ħanaħu l-5 snin li ġejjin. Kif ħankun? Population growth minħabba l-barranin ħadd ikber li daqshekk. In-numru ta' għalliema edukaturi li ħajritiraw huma daqshekk, minnhom irid naqbad cohort li nar kemm ħajħorġu li b'ċertu leave, maternity, parental, whatever,
minnhom ħanara kemm għandi studenti li qegħdin jistudjaw, mela ħanara kemm ħajidħlu di, u nalloka tant riżenji li jkun hemm matul is-sena semmaj nieħu exponential figure li għal xi ftit dejjem jiżdiedu, u nara kif ħankun. Il-population growth tal-barranin fis-snin li ġejjin għal 3 snin li ġejjin ħadd kompli tiżdied. Jiġifieri ħadd tagħmel impatt kbir fil-primarja. Il-primarja ħajkonna shortage fil-primarja ħafna ikbar milli għandna bħalissa. Jekk mhux se nindirizzaw, ġifier kemm aħna qed nitkellmu fuq il-Malti u l-matematika bħalissa. Il-primarja ħatkun waħda mill-ikbar problemi ħajkonna fil-3 snin li ġejjin.